Koppja ta' anzjani li kull 4 ġimgħat ikollhom bżonn testijiet tad-demm minħabba infezzjonijiet li jsofru u problemi ta' pressjoni tad-demm kien imisshom it-test tagħhom fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira imma ġew infurmati li t-test ġie pospost għal 11 ta' Diċembru. F'dan iċ-ċentru tas-saħħa bħalissa hemm fis-seħħ direttiva mill-MUMN wara dik li l-Union stess iddeskriviet bħala is-saga ta' transfers fil-qasam tas-saħħa. Fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira, żewġ infermieri ngħataw transfer f'ordni tal-Ministeru mingħajr ma nstab min jibdilhom li ma transfers ġew imposti fuq il-management tal-kura primarja tas-saħħa. Għalhekk il-Union tad-direttiva biex kull appuntament tad-demm u tat-sokkor jiġi mħassar kemm il-darba ma jkunx hemm staff ta' mill-inqas 5 infermieri filgħodu. L-MUMN qed tgħid ukoll li se tieħu dawn il-passi anke jekk il-management iħassar il-leave tal-infermieri, xi ħaġa li l-Gvern qed ikollu jirrikorri għaliha minħabba nuqqas ta' staff, problema li ħoloq hu stess. Dan kollu qed jolqot ħażin lill-anzjani li jieħdu servizz minn dan iċ-ċentru fosthom din il-koppja. Iben l-anzjani tkellem magħna b'dispjaċir imma wkoll inkwetat għal din is-sitwazzjoni u l-konsegwenzi li tista' tħalli fuq il-ġenituri tiegħu u anzjani oħra. Għattilhom dak li għattilhom dawn ma jistax ikun li jdumu daqshekk. Qalt li aħna tagħna tort tal-Union għax hemm strike. Għattilhom jekk hemm strike li huwa daqshekk twil għandu ikun hemm metodi oħra kif huma jseħħdu l-blood test biex ma jistennewx daqshekk. Imma l-unika soluzzjoni li offrewlu kienet li l-ġenituri tiegħu iġibu karta mingħand it-tabib li tirreferihom għall-isptar Mater Dei. Ġifieri daw jiżidu l-load fuq Mater Dei flok jaraw kif ħaj jindirizzaw sitwazzjoni fil-health center, jew inkella daw ħaj jistennew 3 xhur. Għar minn hekk f'sitwazzjoni hekk delikata, is-segretarja li rrispondiet lil dan ir-raġel dawret id-diskors f'wieħed politiku u waħlet fil-gvern preċedenti għal din is-sitwazzjoni. U qalet mhux vera li tawhom transfers vendikattivi, qalet dawn kienu ħaddiema li minn l-gvern ta' qabel saret inġustizzja magħhom 10 snin u dan huwa torq għall-gvern ta' qabel il-Union għalhekk għajtet l-strike għax ċarta ħaddiema ma naħsibx li huwa etiku li di persuna titkellem politikament hekk fuq it-telefon. Fl-istess qarrija li fiha ħabbret dawn id-direttivi, l-MUMN qalet li hija ħasra li l-Ministru Farrugia mhux konxju x'daqqa jieħu s-servizz tas-saħħa meta jsiru transfers bħalma qed isiru fiċ-ċentri tas-saħħa u akkużatu li transfers qed jiġu ordnati direttament mill-uffiċċju tiegħu għad-detriment tal-pazjenti, kif fil-fatt ġara f'dan il-każ.